Il-Pulizija mis-sezzjoni tar-reati ekonomiċi fetħu investigazzjoni dwar allegati xħim fiħdan Identity Malta wara li allegatament ingħataw xi kickbacks brabta mal-beħ tal-passaporti. Dan ġie żvelat minn The Shift News hekk kif ġie rrapportat li kelliem għall-Pulizija konfermaw li preżentament dawn l-allegazzjonijiet qed jiġu investigati. The Shift News irrapportaw li bejn l-2015 u l-2018 uffiċjali għolja fiħdan Identity Malta kienu qed jgħaddu d-dettalji tal-klijenti li xtraw il-passaport Malti lill-Aġenzija tal-Proprjetà. Per-konsegwenza li dawn l-uffiċjali allegatament daħlu eluf ta' euro f'butom kull darba li dawn il-klijenti jikru xi proprjetà minn din l-Aġenzija. Ir-rapporti indikaw ukoll li dawn il-kickbacks kienu qed jeħbu forma ta' bonds u proprjetajiet sabiex jevitaw is-sistema bankarja. L-iskema tal-beħ tal-passaporti ila waħda ta' kontroversja sa meta bdiet taħt it-tmexxija tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat illi kien introduċa l-IIP lura fl-2013 mingħajr ma kien qatt semmija fil-manifest elettorali tal-Labor, skema illi effettivament tfisser il-beħ taċ-ċittadinanza Maltija u dik Ewropea. Skema li kienet kritikata anka internazzjonalment apparti li spiċċat ukoll fiċ-ċentru ta' diversi allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Reċentament anke l-Unjoni Ewropea żiedet il-pressjoni tagħha sabiex kull membru Ewropew iwaqqaf dawn il-famużi Golden Passports, speċjalment issa illi qed naraw gwerra teskala fuq l-adba tal-istess Unjoni.